Bħalma l-akbar festa tal-Knisja Kattolika nislet il-fidi fl-Insara, iċkejkna Fejt nislet il-fidi fi Graziella u Xarlo li jemnu li hija miraklu. Fejt li għandha l-kundizzjoni ta' Down syndrome kellha titgħammet flight il-kbir 4 tim qabel talaqt minn xhur. Iżda d-destin kellu pjanijiet oħra għal Fejt u l-ġenituri tagħha. Ta' 8 xhur ilu twildet Fejt, ħadna l-aħbar li Fejt għandha Down syndrome. Kienet aħbar li kienet ma konniex qed nistennew, allura kien daqsxejn ta' xokk mhux ħażin għalina u għall-familja tagħna. Allura jisna iktar konet nistennew il-mamudija bil-ħerqa biex nkunu nistgħu niċċelebraw il-ħajja tagħha. Dan ġabbitilna ferħ fl-aħħar mill-aħħar. Bħal kull koppja oħra it-twelid tat-tarbija fisser ħafna għal Graziella u Xarlo li fissru dak il-mument bħala tiġġdid ta' fidi li ġab ferħ kbir. Fejt bħala l-familja ma ġobna lili u r-raġel imma għalina l-fidi hija xi ħaġa importanti. Allura u hija xi ħaġa li dejjem żammitna għaddejjin kemm qabel ma ġiet Fejt, kemm ta' ġiet u issa meta ġraw l-affarijiet kif ġraw iktar għedna li jisimha jagħmel iktar sens. Graziella spjegat l-importanza ta' aktar għarfien dwar kundizzjonijiet bħad Down syndrome. Forsi jiena li kieku kont iktar exposed għall-awareness li jkun hemm rigward id-Down syndrome, kont noħodha inqas ħażin meta sirt naf li t-tifla għandha l-kundizzjoni. I temmet tisħaq li tfal b'abiltajiet differenti m'għandhom xejn anqas minn tfal oħra. L-appell tiegħi għall-ġenituri li għandhom it-tfal kemm bid-Down syndrome jew inkella b'abiltajiet differenti, m'hemm xejn differenti fil-verità. U ma tfal bħall-oħrajn u aħna rridu nismgħuhom tek biex nistennew li ħadd ieħor ħares lejhom b'dan il-mod. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.